taraw il-kmamar tistaw ta' prezzawam aktar mill viċin kif kienu dak izmin, u fl-axar san orikom xie odda zajra il-raba ritrat jak joġobkom. Ettarawam daw l-odda pal metaġi li aħna immorru f'daw il-postijiet ta' antiki u jkonna l kienem vazuni, kienem biex iqattaw il ħaġar biex iqattaw il-ġebel. Il Insomma, u kollo xaħdu Grazie ħafna, tistaw t l skrin, U rejtilkom biex kolkom id-deja fuq xieċet nitkellem. Mela, meta kon nemmek f'dak il-post, għet naraw dawn il-remains, ġiġri f'dalijiet bil-Malti, kien hemm gwida sarda, għax ma jridu ix ta' taljani, jek id la taljana, tiħu għalija, taljani mu miex sardi, U jett t raġel, raġel, tajdlu inti italjani, jajdlek, oh no, ma' s-soċjax ma' italjani, ma' nafxal fej, imma jiena sard sardu. Palmeta meta il-maltin u lawċin, t-muranċi tajdlu inti malti, jajdlek, le, jien għawċi. U b'dak l u għek jamlu ma' sardu blu. Għalix jgħet najdulkom dakollu? Għalix jgħet jgħet il-gwida li kienet jgħet U bil-laċċent, għaxum taljanizzati naturalment u ma jitkelmu bil-taljan, sewa, sewa, e, bil-laċċent inglis infarrak ta' taljani, din il-gwida bditturina lemmu law -la -la -lem u law lem dawn il-fdaljiet u dawn il-heritage ta'ħom. U bdittur jomna u tuħu pjeċir, insomma, tajdinna, deret informata ħafna, tajt. Pero l-accent, sfortunatamente, infarrag bl-Inglis taħħa, b'da jiddisturbani. U ma bdeċ nifem. U meta warbuftit il-grupp, mort d tila jekk ma jimportax t-spiegħali naqra bit-Taljan, għattila jena nifmu t għattila nif li, li jkun aktar ċar. Hej, għalt li ħadet pieċir ħafna li naf nitkellem bit-Taljan, xħazbet li l-Maltin bl-Inglis bis jitkellmu, u bdi t-spiegħali aktar għawi. U b'mod aktar ċar, u b'mod aktar dettaliat, t kienet iktar t-esprimilin għan n-nifissa b'l-italjan, inglis U b'ditt t b'entuzjazmu u b'b'pieċejr għarġanna. Għalli, jina naf li intom il maltin għandkom il-ġgantija, ta' għandkom u koll il-fidalijiet. Għalli, ma'ra li nistaw n ma'ra dan il-fidalijiet, għar ħaxi ġmijl, għar tagħna! għattila proset jienu bditi ktar tajli, ktar tajli, bittaljan kienet of fluwintax il-lingwa taħħa. U laħwa, il-mulej fakkarni f'din il-mara, f'tit wara, sewa, għot kam kienet ħelwa di, għals li li jisima marija. U l-mulej ġabi li uddi majnej għal din il-mara, wara li tlaqt hemm. u għalli rajta marija, x'entuzjazmu gbir kella biex turikom il-vdalijiet tal-eredita tal-pajis. L-entuzjazmu għax amor propju għal dak li l-ek u b'ditturik U fl-spirtu ti għaj ċar il-mulej għajli, ekki rritkom tkunu, bħal dik id-gwida li b'entużjażmu kbira xant kom amor propju għalija. Turi li li Lien, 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 u turu li dawk li għatmaraw l-eredita li jen ħallejtilkom li jgħal-kelma talla li jgħal-dinja għax jen id-dinja u kull ma fija ħlaqta u għamilta jien. Is-sardi għedin jihdu pjaċiru jiftaħru bin nuraġi. Intom il-Maltin għedin tiftaħru bil-ġgantija. Ara dak l-entużjazmu għalli li kella dik il-mara l-mod kif kienet għed kelmek u meta ba' unbad dit kelmek bil-lingwa li inti tiħu pjaċir bija, iktar t tespir miluħa. istess mod, inti u jintom u jidi in-nistijaj tridu tamlu ta biex turu lil barranin l-barranin mux il-turisti, l-barranin il u ma dawk li mumiex talla. Et tifmuni? Il-barranin mumiex l-Ingliżi jew l-Italjani, l-barranin u ma dawk li għadu mumiex familjari mal-pat li l-mule għamel mana li għallinna dak kollu li għandu l-inna. Għalli u mux sempliciment tajdu xaħġa li kullħat forsi sema bil-kelma talla tajt xaħġa. Imma tridu tamluwa b'dak l-entuzjazmu, b'dak il-pieċir li kienet tamel Marija dil-mara u turum xħallajt il-kom. l-wedi t-tijaj li jumma iva u Amen. Morru għru li l-barranin li l-dawk li ma jafunix. Dawk li għal-dawk li għandhom li li vera bħala situ salvatur taħħom. wetom mux bis l-inti materjali, dawk kollu li għandhom bżon, vejzis, il-muqdif, id-djar, id-dajsa, li ridu għax id-dinja kollat jaj imma wetom, il-protezzjoni il-protezzjoni mill-ladu. U meta najdilkom protezzjoni u najdilkom nibatilkom l-anġli tijaj u najdilkom li jek kinti tibqaw fija jena nibqa fikom, dik l-eredita li jena tajtkom ta' weda f'din id-dinja. Baffarijiet materjali u spirituali u fid-dinja ta' wara, kelmu mal-barranin, il-qawam il-barranin. Dawk li ma jaffux il-mulej. U kelmu dak l entuzjazmu. Dak u għal-mot kif għanna għanna nevangelizzaw. Mux għax sempliciment il-mulej kmandana u għad-mirtana li nxandru l-kelma talla. Għaxem mot u mot. Kull tant tara xaħat li jattatok ta' tok U tajt mamma mia kemmu boring da. bat tisma xaħat tiħor tajt kem kienet interesanti xin id differenza il-mod kif wera dak il suġġett U, -differenza? u, e -u waraw, xin differenza l-intimita, brevelazzjoni tal-kelma talla u li timmanifesta manifesta l-Kristu vera u id-dilom l axwa Ejje waraw xintom tom titilfu. Għax kiku jiena ma morċin nuraġi kiku ma jmur il-ġgantija, ma jkunx jaff kemanna rikketzi U l rikkezzi nuhdu for granted. Il-mulej u illi ħafna drabi, ħafna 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 nis, tant mu miex jigran jigranfaw. Mijaw bħala protezzjoni. niżlin <coughs> nizlin flabbissi tal-infern wahda wahda u ma jista jgħamil xejn. Il-mulej beka ħafna mja, u meta rritornajt l-ura ħana idilkom xġarali u ħana idilkom storja. Pero qabel ma najdurkom din l-istoria, ħaj kollin referi għal ħolma. Di miċ testimonjanza ta' soltu ċaħat fiq u prejs di l grazzi mu Mela, kelli ħolma qabel ma mort sardenja. Ma taċ kasa. Aċad di xinni minn moħi. Jina naf li nibni id ti fuq s-sot, fuq ġesu. Għallu xini di. Dara li l innifsi laħwa fuq bejt. U xinkon edha fuq il-bejt, dan qabel ma mort s-sarden jetti funi, inħares l-sfer, kont vera floli, bejt u li ħafna, isu fuq x-skyscraper. nara raġel mal-art, biex rajtu right ek, għax kien tikku, bħal meta taraħ mill-loli. U għaraftu fil-ħolma, fil-ħolma kien beni hin, hu Henry hin li ġi U għet jajt xaħġa, kienet iċandar il-kelma talla, misfel Pero jiena ma nafx eżatx kienet jajt, kienet -so -jajt u jen, li nistanajtu għalli kienet ixandar il-kelma, soċjat il-beni jen miħaw. U jien ħarist l-isfel f'din il-ħolma, fuq il-bejt, u għatlu, amen! Min fuq, naf li kienet iċandar il-kelma, amen! U f'dak il-ħin li jett Amen! jina namelek. U realizzajt li l-ħajt ta' warajja fuq il-bejt kien wobli. U kieku ma' għacċattenta, konna għalura. Jendak il-ħin biex xok fil-ħolma. Bat mal ħajt ta' uddim biex nżom. U naraħli u kol kien sejaqa il-ġebla, għina t mamma mia, dak il-ħin, u bat u dim wabli, fuq wara mux tabli, u għomt. Għina t-fisem ġesu Kristu. Ejni, għax jint l istabiltati ta' jint l-istandart, għalix kelli dik il-ħolma, meta jina naf li nibnija fuq il-blata li jakkel matalla. Pero, però d-dett, mela niġi lura minn Sardenja. Unsib ħafna ħwejjeġ, turrun ħwejjeġ. U kelli xnaħmel l-ewel ġurnata? Tfajt load ġol din il-load xin spiċċat tfajta ġo t-tambel drajer, u tfajt load uħra ġol biex it-nej jirħu isiru fl-imkien għax kelli t-patti għal-holiday. Kumment minnom fettilli immur fil-kamra tal-ħwejjeċ, għandi diversi ħwejjeċ, anka fil-kamra ta' ħdejn il machine U għetnara nara li it tumble dryer ta' fu li tiġi isa fl ħarħin li tibda d-dur ta' ziet minn normal. U għetnara nara li il dryer sa' U il-washing machine u kolet id-dur, dżu kważi waslu t li huma ma fl-axar minuta, u tandaw id duru u id-dur, u Għabtom, mimma missa ta' għali dik il-tambel, id-drajer, u għabtom, it-nej, kont għada u d Għabtom ek. Għet nżommu mem, saket id duru u t-nejli ma d dur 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 unħos fl-spirtu tijaj. Dak li jettamel int bħalissa mal-magni biex iżommu mstabli. Dak li jettamel int biex tkun zgur li magna ta' drajer ma ta' għalekx waqt li sejda tum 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 tum. U għadak li jien namel makom u lidi. Inżom komek għax jien l-istandard ta'kom, jien li stabilita' ta'kom u muraj dilom li dak u jien. Għalix kikumanżom momx li l-uledi, l ilu li waqhom flabbissi tal-infern għabel specialment in-nis li ma jafunix. għaleku għadmirkom li jintom tafuni li tmorru tajdulom fuq l ereddita tiħaj, Għax jill u l dawk li podġewa mill li ċara. Għati kellim nintangs, by the way, pero għat nifmu bil-Malti. Dawk illi umatijaj Ekk nżommom. U tant nżommom stabli li mandom xwej kif jaqaw. Għalli xanka inti bħala om, jekk tara li l-uliedek edin fil-periklu. Xtaħamil? Il-mamma mija kem nidġi għal jom, għam xor li jintom u kol, aħseb warajjen jien mulejjajt jintom, nisħzina, Tafu fu ta' tuħati ottiet ta' jiballu lietkom, ottija mux bil-forsi kun libsa, jow ikkel, ottija jista' jkun u kun, kun protezzjoni, lizba ottija, tamħabba. Ejnum laħwa, il-ħutek, dawk li huma tijaj, biex jifmu minxiex naqlaħom jien. Għax peress li ma jaffu u ma jaraw nix, anka jek jipoġuni bħala is-sit taħħom, imma mandomx dik l-intimita neċessarja li jien nishtiq ma u ma jifmux x'namel jien. U għalek rrit irrektmur ti prezentan li l-nifsi bħala l-istabilita taħħom u l standard U l-mulej u rini dak il-ħin. U vera b'kejt ma l-mulej. Lili kiku ma kienx verament l-istabilata għaj U l-istandard għaj, Il-lum muxa tarawni. Għax il-mulej u rini fil-spirtu tijaw. Illi lajru plan. Mux li kwan sejra biħ denja. sardegna Lajru plan li kelli niġi fuqu, tlajt fuq minn Sardegna għal Malta. Kiku ma kienx li spirtu talla, li zammu fideħ, għax il-mulejan anka plan jista fideħ, u jżommu mill dak l plan kien U l-mulej u rejni ċar, ċar kristall. Li fil-ħinijiet ta' terbulanza kbira li kien fuq l-ajroplan u Malta. tal ribli kien, tal Sifir tħafna l-aħwa. Ma qatt ma naf li kelli da' daqshekk terbulanti. Għax mill-moment li t-lajna u ġejna fuq il-baħar, l-ajroplan il kollu sejjer li aħna laqqas bis tajna nixtru bela kafe, għax inti emmek ibijawlek il-kafe. U jina bdejt nħosni ħanorqo taċ bil-lejl u niftakar l-om jattila maħanordna kafe. Għat li binti jintu r-rajt. li ħatordna kafe f-ditt terbulanza. Għabdit li Għax, għieċibni, marra sena, fl-aeroplan sejre. Air pockets, kull-zewġ minuti, tħossok għat għettin għata totalment, ta' fej fejż-żom. ftak dik il-ħolma. L-instabilita'. Batti d-dejommi. Għattila, tibżax. Għax il-mulej għal li mat spirtu ta' biża', Il-mulej għal li t ta' sound mind.

Il-fidi ta' narridu narwaj s-sama, għattila fil-ħin li bej bħaj sama u il-ma. Mal-sħab s-swet li kienem dak il ħin sajjer, du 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 il fuq madna. għattila nawu et niddependu fuq il-mulej li huwa l-istandard tagħna li huwa l-istabilità tagħna, Għattila, tibżax għax il-mulej ħaj wassanna fi slim għalbi bdiet ħabbat sitta sitta -kolla ma f'dan it-terbulanza kollha ma. Għattila, irridu nuru il-fidi tana. Bdejt nitlop in tongues. Min wahda li nibżam il-lajruplan. Għasċejn hu pjeċir. Imma k'njem bżon li nitlop in tongues għax mewta li wieħed imut jaqam najru plan. Terribli tal-biza Tal-biza U xirrajt il-hostesses u l-stewards jilbsu l-ġagaga tal-bahar bil-bozza għaw. Iktar l-idejja l-ommi u għatlu mulej int tajdinna li tibatinna l-anġli tijak fil-moment tal-bżon. Int il wedi tijak ta' protezzjoni Uma Eva, u ma' iva u ammen. Mulej jina nafda fik u naf li għat wassalni bislim malta għax jina tfadalli xol xna għamela għalik għadu mhux zmini mulej. Irrit nara wittxu lidi mulej. Daw klienti tajtni bil-grazzja. Le. Norbot. U sajjere. Kanna 28 ruħ fil-grupp. Kullħat. Norbot. I was the only one. Li użajt l-autorita. Lil-mulej. Tana fismu. Aċa aħna ma tallimniex fuq l-autorita. Norbot, date night, kull skema tal-adu li ġejja mill-ihl infern biex tollili u l-familti inġiba nulla norbota fisem ġesu Kristu għalix il-weda talla tijaj ġesu Kristu ija Iva. U għamman! Mux tabxej min dik il-ħolma li kelli qabel ma mort sardinja ma kellix idea kont edha daqsek floli bdik l-instabil ta' nistana u muna għawara. U dak, beni hienet jajat min isfel, għam xur sure li kienet jaddi l-kelma tal-law il-promises tal-mulej, u jien fil-ħol matlu, amen! U dak il-ħif ta' kart. Kont edha floli net, izjet u li minnek ma tistax, ma tistax tkun. U waqt li kont ġejt lura għawija u sħiħa, waqt li kont edan zom dawk il-wagni tal-washing machine, u t-tambil, ek, il rini. Li kiku binti, inti, ma konċ infejt li ħatasal bislim, li kiku ma mal-wediet, li ma maħħċa autorità kontra l-iskema tal-ħadu kontra tijak para binti u familtek li għedim miktubin in the palm of my hand aċek smajtu jajdli li kiku taħt l-autorita għaraċtani fiduċja, fidi talp, tlap tangs, ħatta autorita li ma maħħċ taħt l-autorita għalix Għax kollox, Qabel ma nagħmel xi ħaġa minn mindu sirt Kristjana laħwa, aħwa jiena tallimt li għandi dejjem nikkonferma li jekk il mulejja jew jien ħanajt jiena għandi f'qalbi xi ħaġa li nagħmel, forsi xi ħadd minnkom għandu xewqa li kif qed nitkellmu fuq is-safar, dejjem inkun żgur li hija rridat l-imur. Għax ma tkunx rridat alla

mur uħu pjaċir. I was under authority and I knew kont naf li din ija minan ma kelli l-labda biza jekk jina edha fu bidjenza biex nati eżempju jina tam biex nittahar fi għan -mule. -mule fil mulej imma l mulej għajdinna jekk jinkunu fl-obbedjenza jekk jikonna fidi fi fil-maltemp Jek niklajmija u l-weddit, jek nkunu taħt l-autorita' importanti li kollu covering u nieħdu l-autorita' kontra l iskema tal-adu kontra tana aħna nkunu rebbiħin, zgur. U dak il-ħin tal-Aeroplan niklajmija u l-weddit, niklajmija u l-weddit, nik u l-weddit. U wara li k il l-weddit, Aeroplan ta' sija waċra, mux ċajta ta' rom ġurnata sa' kem tasal, ħin kollu Waqt li bdejt nitlob, waqt li bdejt niddikjara. Grazzi mulej. L-aeroplan stabili xaruhu. il air pockets waqfu. U dik l-instabilta u terbulanza kolla waqfet. U smajtu jajt, bit-taljan, wasanna, somma, martin sajndirko kol, għaddi xieza kienat fadlinna 20 minutes biex naqdu Malta. Għarist li għum l-tara kem semana l-malej? Issa tara, issa tara li naslu fl-art. Għatli! li, kiena kienet miskina, anzjana, għat ma, t tinsix li għordin u tfal, talbu għalina. Għat li kont edha fl plan? għarist li

imma miex faċli li żom il fidi u tamel da kollu li l-mulejja idinna li għannu namlu fil-ħin tatwerwir. twerwir. Una ġaniġi l-ura l-meta kont edan żom dawk il-machines. Waqfu. Tnej li huma Saru, lesti. U jinkon tadni dijek. Għalli binti, għas ċar jaj li profetikament, dak li inti jgħet jett jgħet dak li jien għamil u ma'kom fuq l ajruplan Għax wasaltu fl-art, per mezz tal-grazzjat jgħaj, għax l mill-infern kellu t li jottolkom imma jien, għallatakom, jien għallatijak, illi dak li t-tolbu f-ismi, talkom u edha d-dar tijak. Bi grazzja tijaj. Mura id-lom biex jgħamlu l-istess. Mura id-lom l dak li ma jafunix. Xered ta' gbira għanna. Bl-entuzjazmu bħal dik il-gwida marija. ma ja jafux. Uħu pjeċir li jarġaj trajtillu l-lidek. Zewġek. il familija il stenduta, il-knisja. Unajdu l-kom id-dret tal-kem minħobkom, familja nħobba li l-kom Pero dak il-ħin, waqt li kont edha fuq l-aeroplam dik il-terbulanza, il iktar minn qabel li jimman di xejn li fil-Kristu. Għax li l bdejt nitlop, li l-lubis bdejt nġib għoddimajnija, għax kont naf li l-isem tijaw bis jistaj salvani mill-li naqa minn dak l-aeroplan. Laħwa. Tħallux li taħdu minn diċir l-ħarż għati u staċid biex tirrealizzaw realizzaw li Kristu bis u għadak li għanna bżon. Dak il-ħim dejt nindem minn nubiti kolla. Dajt l-umu fakkarni. Fakkarni mu ġesu minn xie xie xamil tazin għallin kun bajda passilġ u bil-grazzja tijak. U dak il-ħin xin il-magna. N-nħroċ il-ħujieċ. Il-bujot. Kellum li stains tebat. ċari. Stains bil-malti teba, teba min arteba bajja Għassajt l-spirtu talla jajdli u li jidi għwe jidġu mekkuma bojot passilġ. għax dak li għamil tint fuq għalħwe jieċ me taħsiltu bix jiġu ċari biex neħilom d-Bajja. ekk għamil e eħv għav waċtju with the blood. It's my blood. Binti għalli. Jisimaw jgħaj li ċaqar kien moment għanti mita kbira. Għadkom ma tafux, għadek ma tafx kien batejt. Għalli biex tawk il-ħuħieċin ġimun, kopbojot. Ma għandek xideħan ħar. Xid bati ħar xa kiened dik. Biex l-ewel wahda u daw kolla li jemnu fija pala bina l-ħaj u daw kolla li podġu nis-sejt taħħom u salvatur taħħom. u ma salvati bil grazzja tijaj full stop għal l full stop translate jajt bit -tongs. full stop alli, no more no less fimt benti Mura jidilom, Full stop, no more, no less. Għax nis li ma jaffuni xu li u matijaj, jaraw jagħmlu biex minna li jom jakwistaw il-salvazzjoni bemi l u blaġir taħħom u bil-kunu tajbejn, u billi joffru l-karità u billi tolbu l-dejk u l-ohra. Mora l dbatija ħarxa li għaddejt minna jien. Ija, biszejet, innaf biex ħwejjikom minn homor skarlat inġibomkom bojot pasilċ. Dak li jett ta'mel mal-ħwejjeċ profetikament huwa dak li namel jinn u maqom. U għandi tafu kem għandi ħwejjeċ, għaxin hobbo. U għandi ħafna ħwejjeġ l-in, Għamil twajer f'dik il-kamra ta' ġewwa li hija l-kamra tal-ħasil. U l-mulejja dinna morru fil-kamra ta' ġewwa U jarana, anke kien ftoqba. U għajnejja il-mulej f'dak il-ħin intimu li kellim il-zommi il-magna nara, il-ħwejjeġ u għet kellim nibdan il-mot. il mot marru fuq wahda mill-bisi li għandi li sabiħa u l-bista għal wieħed mit-tiġijiet li kienna riċenti. Hija ċilesti u għajnejja marret fuqa libsa sabiħa, sabiħa. Pero, bli kelli kil t-fittiċ pasta U kienet għadam dendla. U mlejt poġġi li għajnejja fuqa. U batta libsa U bdejt nammira bil fjuri ċilesti sabiħa. Għal-jetta kemm sabiħa. Mura Li b'dak li għamiltijin, xwe jidjom u lidi. Dawk li jumma veri u lidi li għafuni. Mux bissu ma bojot But they are also celestial. Ta' sema. B'differenza li jumma minajr dawk id-bajja. Tishtiqu li l-ħwejjeċ taħna jkunu minar id bajja Mela iqfu, jow niqfu jien lew il-wahda, inħares li nnifsi nifsi, jow emili, unajt, għaj iġudikani għax għamiltek. Għax fejn emlindima. Pura, li kif jajd li l-pastor, kif li Gordon, li kiena għati għati li l-lum semmejt għattini darba. Għalli l-indima veru, u bat karta, pinġili li vleġa law, u vleġa li. Għalli l-indima veru, xkulħat jizbalja u kulħat jidneb, ija dik, li jinti t-deċidi, jek t verament il-ġesu pala s biex tkun imwilet miġdid għas-salva, li t li jek kinti il fil-ħajat jgħak, tamel total turn around u timx il Għaxaw ħafna nis li jindmu, id-dispjaċini tal-li għamiltu dak id-nub, imma ma jkollom lebda intenzjoni li ma jibqaw xim xufdi d-direzzjoni. U jgħadġaw jaqa, u lebda -ja kif qed jgħidilna dispjaċir. U jarġgħu jaqgħu u jarġgħu jaqgħu għall-istess ħaġa. Ħawka Kif tispjega li bniedem jindem mix-xorb min-nisa mill-alkoħol minn mid-drogi mri u jibqaw jaqgħu? Kif tispjega? Kif tispjega? Għax hemm dima u indima. l indima vera u kifurin il-mulej, murajdilum, ija dik li tħalli l-gwida tijak t-mexik. Għalli nti dak il-post. Ma konx nafu, la s denja għat ma mort. Laqqas kon dak il-post għannu raġi umkien. Kiko ma kienit xil gwida li għalt li fe nimxi imxi għas l ma kon tinsib. Post gbir. Murra Li l-indima vera l-ahwa. i dik. Li tħalli l-gwida Talla, jeynek, talla, santo, li huwa l-Ispirtu Talla jiejnek biex tagħmel l-indima veru għax huwa biss permezz tal-Ispirtu Talla u permezz tal l-ispirtu Santu li l-indima vera tista' ssir minn u għattu għattizjet ma tarġa taħmel dak id-nub repetittiv Għax ikun ta' daħ, da, dejem tajdlu idlu, sorry, immaġin għattfali, mor jħiġu għajdu lek, sorry ma, skuza, dejem l-ista u ta bejja. Taħfir li ma, dejem għal-istas Imma Ima jekkinti kuxjenza, għax għandek l-spirtu talla li jimesċi, għallu għal-kuxjenza t-missek, li taħd daħd nub marrit namlu att, u għattizjet għax dejjaqt bija n-nifsi mela ispirtu tal-ispirtu talla. Għajtien imwilda minġdijt għax post ġejt il-ġesu bħala s-sitti għaj veru edha u u Uniklejmi għal wediet U li l-ispirtu santu li għal-gwida li l-mulejtani biex jajni nara ċar u dadnub ma namlu għatt Il -t u qattisiet. Minar il-gwida tal-spirtu talla, ħatt ma jista dem veru. U l-mulej irrit l-ndijma. biex jkun jista. Ibajdinna għu eġna. jaslinna it tebat U jarana li għanna kandidi tajba għas-sema. Għax muġbe minna imma bil-grazzja tijaw. ħana rakkinem xaħġa ġohra, Iva, li xtaqt najdilkom, Fl-istess jum, illi kelli dik il-ħolma ta' l-istabilita' fuq il-bejt. Isim għawdin, kelli ħolmu ħra u kolma ta' iġkasa. U nara mara tibki u tebut għax il-ħomma u għaddi xini. Insomma u nara storja. Għaddit. Mella, meta konna idin Sardegna u konna edin Fittur, l-ħahwa. Dattu l-lider li kena għallin naħna idil-kom ċajta. Kienem mara li ħadet l-lomma maħħa Izrael. Għajt il-ċajta, li raġel taħħa ma il-kunjata, ma kienet hobba, konvinċietu biex jimur maħ, għansom da pero sfortunatament din mietet. Daħli taġ tebut u għed tibki, u għed tajt il kulħata raġi ġrali, u fqalbijat t utkomplix Għax il-ħolma li kelli, jumej qabel ma mort s-Ardenja, kienet t-ċajta ta' t lider U meta kont edha fil-kamra tal-ħasil, għatlu mulej, jekk kienet t-kellimni, bil-relazzjoni personali xinnaċtija jisimaw l mawleni, mux għax għadna imtek t-kien, għaw imġinen. ok, dak jarawna n-nista d-dinja ek, imma minuta Kristu l-mulej kellmu, un-arfuħ. Saqsejtu, mulej ma jgħidinnix, saqsu li tridu, minn meġibkom. Għatlu munej, nistankun naf, għalli xikolli dan il-ħolm kollu jien. Li qabel ma jiġri oġġet, naraħ. Hupa paċenzja spiegħali għax ma nistax nifima kif kif il bitċa xol, għax jienu nibda mamma mia dirajta, dismajta, dida, dida. U dada għalli dak u għadon li jien tajt lilek biex t-mexxir meħla tijaj, għalli titlob, kontra kull skema negativa li nuri ek jien li ladu la għat jibjana kontrik u kontra taqum. Għat mux tabxej nara laħwa fil-ħol, min nara minna min minna min nara jidġilu hek, min jagħmel Nurik. Għax jien għalla li naf il-futur taqum. Għalli in in la yildi, imnuniet, il in ta' d-dinja, in-tangs laħwa ta' jelidi, emnuni għetna il-verita, in d-dinja għandhom kurzita biex ikunu jafu l-futur taħħom u jmorru s sħaħar u jmorru għanti il-witch doctors biex jajdu il il l il-futur taħħom ibbażat fuq il-gideb tal-alla taħħom għaxi i xitan u għal father of lies. Allura, kif se għajdu l-om il-verita, jek minnet imi xijom u għal għiddib. Imma n-nistalla, u in n-nisti għaj, mandom xal fej jikkonsulti l-dawk l-ipokriti biex man għajdu l-om xaħħa dawk il klib għax u man jismin imma jim min Minar souni, tijak, min arma neċessarjament tisaqsuni, nuri il-futur tijak u tal-laħwa min jeddi sopranatural. naturale. jek jikun se jidġri xaħġa, mandek xal fej sahara ta' jidlik u ta' u xaw nekket nar u ta' t Jek ma' jkollok il-mulej ġesu siddek sidek. Imma l mulejju jurejk, Kont edha f-periodu f-situazzjoni ta' danger? Ettifmu għal-ħolma? In advance għal-protezzjoni tijak? U tit jekk Jekkinti tara xaħġa fil ħolm tijak? għax mux jimbis u għalla sidi. Imma jekkintom kol u kolt podġu l-ġessu bħala s-sit ta' konf kollor u timxu f'obbedjenza obbedjenza kol-jum u f-indima kol-jum il-kelma tala tajdinna bikwik quick to repent veru unkun ġenwini mal mulej għallur l-mulej al mandux preferenzi iħollom li li bis forsi li li speciali, u l-paster iħollom na b-mod speċjali għaxaħna r-raja u rridun iħgwidawkom tajjeb għan fer pal tal allim kollu know-how knowledge iżiet mill biex jallim Immentom um, li jintom um tal wkoll kol, għax proġġajtuħ bħal-alla sejkom, għajnejkom umma miftuħin għall-spiritual. U għalek jista juri jintom li l-kom u kol. najdilkom dik l-istoria li jista jkunġi l ismajtu għamma għan najdilkom darba kienem mara talla. U dil mara talla kine t aeroplani, xfuq fuq l aeroplani ġitillum. Jimattilom ma maratalla. U, xin kienet se titla fl ajruplan l-spirtu talla għalla titlax. Għax se jaqa. Ma telax, u bdiet. Marret l d-dar ma sifriċ. U ftit ħin wara, fl-ħbarijiet, għajru Boeing so-and-so li kella titla fuqaj. Waqa, U tlet mitruħ li kienu fl-aeroplan, mitu Meta ġit intervistata din il-mara, ma tal-injus, għax marret u li jikella titla fuq dak l-aeroplan imma kienet gwidata mill-ispirtu talla li ma titlax, tafx sewa? Għallu la l-la li l-ek kellem. Għaltu l għaltilom għalla jkellem li l-kull minu tijaw per mezz tal ispirtu santu li għieġġo finna. Imma jimbis smajtu u jimbis obdejt. Allura x-smajtu jien u obdejt il-mulej salvani mil-mewt. Laħwa, l-esti li ta'amlu l-istess, l-esti li minissa l l L-ispirtu talla ma neħduħx for granted li fina, imma kull jum f'kull azzjoni u f'kull ħagġa li namlu nikkonsaltijax. Missir, spirtu tal-la, fejn għandi nimxi, meċi li triqati, għandimur nkellem inkellem il-dak, għandimur najdlu l-dik, kif għandi itkellem, b'liema ma mot il-mulet jallimna, bl entuzjazmu u li niftahru fil-mulej, fil-eredita, li juħallinna imma rridu nkunu nafuha dik l-eredità. U fl-aħħar laħwa biex nagħlaq jiena għalaq tawwek biskrittura permezz tat-testimonjanza. il muleq għalli u kol li jina il-fortune teller għalix jien li najdilkom li l-futur li jintom u li jedi fija Uwa glorius. Il-verita uwa li l-futur li jintu għandkom fi Kristu uwa sabiħ. Il-futur li Kristu għandek għalik uwa biex inti kollok ħajja twila. Għaxi għabarka il-mulej, Mandek xal-fejl fortun teller biex tajdlek seteix sa' tmenin, seteix sa' seteix Gidba. Jienna fu l-futur. Mela id-lom jikunsaltaw lili, f'dak kollu li ridu jikunu jafu u jienu rihom għax xej li huwa moti misteru għal dawk li jumma tiħaj, għax jien għalla trasparenti. U dak il-ħin, f'takart li l-mulejja id li jarana minn kullim kien. U għatlu Misir, għatlu inti tajt. il-li tħares mis-sema bdejt xeħi u tara min jgħati kelmek min jgħati konsaltis mek b'dejtin u l-mulej u reni li dak it t t xir li kontet namel kienu kol profetiku Għallix meta aħna inselmu s-sittana u li jarana bħala u l-jidu edi bih u nikkonsaltijaw u jatina l-vittorja u l-mulej għalli għasajtu ċar fil-spirtu ti jajli dak il-tisċie li inti għetisċie li u d-dimajnija uwa il-bandira tal-vittorja ta' pajiskom, ta' l-nazzjonijiet, għax jien għand bżon fidi biex namel dak li jien wetkom. U dak il-ħin poġġili u d ma' u rejt il-komx minn irrit jistajara, u nemmen li mux kombinazzjoni, mod Kalabria, minn irrit jara fil-Google, stajt nu rejt il-kom ma' il-Google mlew jurikom, il bandiera ta' Kalabria, ija salib aħmar fin nofs tal-Vittoria Kristjana, fil-fat għustajtom rajċi uħut, għax kien ħal il-palm fit bil-palmi. Salib gbir tal-Vittoria fin nofs u erba bandits, banditi, ġifir dawk li jisirqu, ħallilin. U meta kontem mekkat dawk om dawk l ma, tal-ħallilin edinek, bi-witċom ma' Għalu li dawkum għalħal-lejn li kienu jitħluna f'pajizna fl-antik u jisir unna kollox mill-art. Pal-maħna nafu li fl-istoria ta' Malta laħwa, kienu daħluna franċizi u nis li daħlu fil knejjes maltejn, ħadu ġarru dak kollu depu fidda li sabu ser uħomu ħadu Għallu li maħna. Kenna vittoria fuq il-banditi bħal meta aħna għamilna vittoria fuq l adu anka naturali, anka fuq -toro e il toroka għamilna vittoria. Aħseb wara per mezz tal-mulej, ix-vittorja ikbar għanna fuq il-ħallil. Li huwa għaxċitan l-għadu e jankunu zguri li dejjem minn il-bandira tar rebħa il-bandira ħamra kristjana tas-salib ta' Kristu -nuru li nuru l-ħattiħu li aħna mifdija bis dem tal-ħaruf. U nispiċċa bl ħaġa fil-fat ktib kwotazzjoni mill-bibja xina ma nixtieqx nitkellem bis, imma rrit nirkwotalkom il-kelma talla għax meta kelli di l-esperjenza u meta wasalt Malta. Ktibt il-skrittura ta' t l-unikra skrittura li għanajdilkom t-istaw fil-Bibja 4, vers Meta, għalek, Pawlu, imma l-mulej waqaf miħaj u tan il-qawa biex bis s tiegħu il-kelma talla t-i xandar it-naqram kelma sal u l-ġnus kollha jisimawa. Ek jien s-fajt meħlus et u jienu kol melħħal li ljun Amen? Hallelujah Tridu tkunu meħlusa mill-ħaq l-injon, mela kunu zgur li tajdu l-istess. U jena l-undima pura u bil-wif preparali dik id-diska li jena nishtiqni d dedika għal-mulej. Nishtiq nid-dedika għal-mulej. Diska li jisima Christ alone. Għax kifat tilkom me ta' jinkwa fuq l-aeroplan li jlu biskelli li jistajajni. U għalek, xanaj il-talba, għal dawk li jahzbu forsi li s l jablemi li mu miex imwilda mil-ġdejt, ħaj jisimawna, nka dawk li għedin jisimawna mill youtube inġeddu l-indima tħana, u inġeddu d-dikjerazzjoni tana fil-mulej, u għal u l-YouTube, unkunu nistaw fil-imkien, inkantaw din id-diska, sabiħa li niddik biss għu għabis li s-senjur tana, because it's only Christ alone that we need. Għalek, kemm il-YouTube, l smajtu din il-kelma, actually ma kienċ prietka, kienet testimonjanza tijaj. Imma, grazzi mulej u zaħal glorja tijaj. Għax dak li għadu jgħamil, biex i farra kuj kisser il-mulej dawru kollu għalġit. Kollu għalġit. Mħafna xistan iddu kommizieti maħani għafaw. Għalek nirringrazzja l-mulej, jam nitolbu fl-imkien min qalbna. Unajdu l-mulej ġessu. Nirringrazzjak. Nirringrazzjak tal-li tajtna din il-kelma b'differenza. Għax il-kelma tijak ija ħajja, ija fresh, miex boring, u grazzjak mulej tal-li tajtna l-eredita fissmek li jgħal kelma tijak u l-wedit tijak. Li ti proteġina mil ħallil, li ti proteġina mil maltemp li ti proteġina mil-limmorru fl-abbisi tal-infern u billi tajna jintiex ti tibatinna l-anġli tijak. Grazie Gesù. Lil kelma tiegħek hija vera iva u amen. U grazzi mu Gesù. Li tpoġġinna f'qalbna. Ċar. Pal ma smajt minn dik il-mara, gwida, titkellem ċar bit-Taljanu bl-entużjażmu li xandru l-kelma tiegħek b'entużjażmu kbir. Bix nuru r-rigali li jinti tajtna fissaltna mulej Gesù, għanka minn dinja. U mulaj ġessu, ni biex li namlu ndima veru ta' dawk id-nubiet li jahna konxi li namlu, mulej. Pero di darba mux biex narġaw nirrepetu repetu dejjem li stess nub Imma nitolbu l-spirtu talla li jtijna lajnuna. Biex veru nindmu min da' kollu li jinti t-podġinna u li għanna nindmu minnu, jekku ix l-orgolju taħna, jekku ix il-gossip, paċpiċ fuq ħattijħor, nuqqas ta' maħfra, imrar, u xinu, grazzi spirtu santu, tal-li jinti l-lum mod partikolari, ettejn il-kulwiħet u wahda minna unnek, li ġew biħġarum, bix jisimaw il-kelmatijak, u li, li? biex l-indima li namlu f'qalb naħfrilli li mulej, ma tkunx ġest bis lip service biex najdu xaħġa, imma li l-Spiritu Santu jena biex l ma tkun veru mill-qalb mulej, ħalli jek nkunu nimxu dan il-mot nimxu law. Nir-ingrazzjawk mulej u tistaw tajdu għawarajja tal-YouTube li l-ewel darba tjamlu dikjarazzjoni għal-mulej pala s li jinti ħatt il-passjoni ħarxa tijak għalija, għalijna personali. Għaxi il-lum nifem minn għat qabel l-salvazzjoni jgħabess bxejn full stop, bid biddem tijak li jint xerrit ġessu għalijna. Mulej ġessu jina niddikjara, niddikjara u flimkien, li nemnu li ġessu ma kienx bis storja, pa l li għatt il-kom l il lum imma li juwa binalla l-ħaj li kienem minn dejjem li kifat li ġesuf l-ispirtu ti għajmura id li dawk edin jiftahru bil-remains Ta' il-bronz u ta' il-ħaġar u ta' il-feniċi imma mura rajdilhom li l-eredità ija hija aktar antika minn hemm għax tibda miż tal-Ġenesi meta jiena ħlaqt id-dinja u kulma fija u ħlaq il-bniedem xbiha Mulej Mullej jena nindem minn kolla kollha fl-mkien un npoġġuk veru s un tagħna, u niddeċiedu mulej li... Nimxu fl-obbedienza tal-kelma tijak. U niddeċidu molej ġesu u koll li nimxu bil-fidi tijak anka fil-maltemp u fil-terbulanzi u mux meta l-affarijiet ikunu sewa. Niddeċidu molej ġesu li jahna naqbdu pala gwerriri. Lodda li jinti tajtna, the sword of the spirit li għal-kelma talla, naqdu l-autorita li jinti tajtna per mesta d-dem kontra kullar u mataladu kontra ta' dawla huwa kolla minnet jismana u janana fuq il-YouTube, jo fuq il-Facebook u kontra tijaj ta' familti, naqdu dik l-autorita nigran faw u nihdu autorita kontra kull skema mill-infern kontra tana li ma tirnexxix fi sem ġesu Kristu u nirringrazzjak mulej lis salm 91 dejjem jahdem mulej ġesu permezz tal-anġ li tijak illum nifem għal-fej wieħed minn hutna man diġ għal-fej jismu imma ftit tal-jim qabel ma sifirt bat messaċ lill-lahwa fil-knisja Bat messaċ il-laħwa l-irġiel għaxu raġel. U għallu it-tolbu. It-tolbu għal-pastor ta' għana Mariella. it għax il-mulej għajjemni għaxu għaraġel talla. Għajjemni bil lejlu għafna minn kum għamxur li smajtu għan. U jien għan bat smajta u kolax bat Il-mulej għajjemni bil-lejl għabel ma sefirt. Għalli rajt u ċar u sema l-spiritu talla jajdlu, itlob għal-binti Marjella, għax il-mulej kien l-iskema tal-għadu kontra tiegħi. Imma għajjen wieħed minn hutna u ġew, mandiċ għal-fejn semmi li semmi u beda jitlob mot għawi u jajt eb darma kontra tal-pastor tijaj Marjella ma tirnexġi fi semġesu Kristu u għalli pastor id s-salm 91 fuqek. Id-dikjara fuqek għax daku għas malika għalik għax il-mulej juħajurik protezzjoni. Imma mux bis ħajurik protezzjoni mill-ladu mill-iskema li għandu kontratijak. Imma u kol sħajtek għat imbidel. Għalix ħaj kollok kini jittantimi mal mulej fej inti t-esperienza l gloria U dak il-ħin li kont edha fil-mashin du du waqaf u l-mulej jittikellimni fil-spirtu tiħaj. Intfajtar kubteja, bdejt inkanta w u nfahar il-mulej. U dak il-ħin, tant kelli ferħu kontentizza li l-spiritu talla f'qalbi, waqt li wa jenet tinkanta l-u etnajdlu, grazzi minn xie salvajtni mulej ġesu li jena ma meċ qabel il-waqt, Lord Jesus, anka jek kont salvata ma mux qabel il-waqt għax il-mulej għandu il-xol x'naħdem għalik fl-alqa, imma dak il li kont edar kubteja, tlu grazzi mu nkantalu inkantalu, infaru, ferħ kbir fija, nisma l spirtu talla. U jgħidli, binti, bħalissa tafxin tette esperienza. Għatlu xiex mu Għalli bħalissa esperienza l-ġenna fl-art, u tette esperienza l glorja tijaj, ekki l-ġenna. U dak li għal ħuna Meta bat tistaw t-ċekjaw qabel ma jinsifirt għax ma kelli xider se jġri. Meta għallet esperienza l-glorja tal-la b mod li għatme esperienza tu qabel. Ġi tal laħwa. Għax il-mulejtana u għiġ il-mulejtana, jaf kollox, jara l-futur, jihlisna minn kull ħaġa li l-ħadu jamel u jgħatinna l-protezzjoni jek inkunu tijaw veru. Mela jirjen kunu zgur li n faw, ma l-unika isem li nistaw nigran faw għal ġesu Kristu ħatt tizjet u għeja nirringrazzja u lalla li u biss salvana u nirringrazzja u lalla d-dem tijaw, għax permesta d-dem biss aħna nistaw niġu rajċis bojot u dimaħla u l bisna jkun Celestjan kif, urini, kif u kif diġa spiegajt il-kom. U għalek jajan kantaw lu flim kim mil-qar mux biex najdu kanzunetta laħwa dik id-diska li jina tajtkom biex inkantawa mil-qar flim kien għal-mulej nid-dedika l ġesu Di mix diska ti di diska li nid-dedika l ġesu biex najdu grazzi tal-li ġejtaw u u etnuhu pjeċir nara wichkom kull wieħed u waħda minn li jiena nħobb li uliedi, familti, plus il-familja naturali tiegħi, m'għandix fhom biex nirringrazzjah għax ngħidu mulej lilek biss għandna bżonn u l-ħattisjet. U għalhekk id-diska fiha nkalliriks, Bl-Inglis, faċli għalina, unistaw inkantawom minn qalbna liħ. Għax il-mulej juhu pieċir ħafna bil-lodi, juhu pieċir ħafna meta ħahna nuruħ l-apprezzament. Pal-maħna pala ġenituri nħdu pieċir ħafna, meta naraw lillu lidna, et japprezzawna, ituna xaħġa, jow Jau jajdunna mami, thank you, jow mami, skużani, jow mami, I love you. Dik s sens ta' intimita, hija dik is sens ta' intimita li l-mulej jishtiq minnant kull wieħed u wahda minna. Grazzi Media tal-paċenzja u tal-ajnuna li dem tajtuni. Christ alone.